Qabel nibda nixtieq ngħid għax saqsewni xi ħadd. Għaliex il-ktieb imsemmi bla solt u bla orq. Mhux jien semmejtu hekk il-ktieb. Il-ktieb semmih għaliex kienet ċirkustanza fejn bħal żmienu, żmien San Franġisk. U San Franġisk kien isegwi dejjem ċirkustanti sempliċi kemm jista' jkun. Ma kienx ifittex ċirkustanzi ta' erf kbir jew ħaġa oħra, imma affarijiet sempliċi kemm jista' jkun. Affarijiet ngħidu aħna tal-poplu li jagħmel il-poplu, ħafif kemm jista' jkun. U kien hemm l-użanza illi meta ikun hemm xi tarbija bdiet titfarfar ftit jiġbruha tal-familja, jagħmlula xi affarijiet ħdejha u minn dawn l-affarijiet iħalluha tiġri f'nofshom u minn dawn l-affarijiet taqbad xi ħaġa u jgħidu mela din se ssir skont din il-ħaġa. Kienu aktarx ġejjin minn użanzi anki Musulmani. Id-destin se jkun, se ssir, fejn se jmexxiha dan affarijiet. Imma mbagħad daħlet fost il-poplu kollu u anki fostna l-Maltin għandna l-quċċija li hija l-istess ħaġa. U meta ġabar San Franġisk l-Apostli u seħel Fra-Leone u l-ieħor għall-Quddiesa, rid jagħmel din il-quċċija, rid jagħmel din il-ħaġa. Għallhom niftħu l-ktieb għax hekk kienu jagħmlu għall-kbar u x'ikun hemm miktub hemmhekk insemmuh u naraw xi tkun il-ħajja tagħna. U fetaħ San Mattew u sabu din is-sentenza li dak li jimxi wara Kristu għandu ma jkollu l-ebda hemmhekk isemmi munita irħisa ħafna, l-irħas munita li kien hemm. Jien għamilta solt biex nuri munita żgħira. Bla solt u bla orq. U Fra Masseo li kien magħhom hemmhekk. Induna li kellu orq saqajh u barra malaj nażew għax beżar ma jkunx wara Kristu u wara San Franġisk. Dak kellu jkun biex ngħid hekk il-programm tagħhom, is-sejħa tagħhom bla solt u bla orq.